Kif svela dan l-istazzjon b'mod esklusiv il-pulizija qed timxi fuq it-teżi li l-munizzjon, l-isplussiv u l-armi li tnejn filgħodu ttellaw minn qiegħ il-baħar kienu tal-aħwar Robert u Adrian Agius, implikati li fornew il-bomba li bija nqatlet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-fatt is-sorsi tagħna qed jindikaw li fost l-oġġetti li nstabu kien hemm detonaturi li hu kważi fotokopja ta' dak li ntuża biex splodew il-bomba li kienet poġġiet mal-karozza ta' Caruana Galizia. NetNews jista' jikkonferma li matul il-jum komplew it-testijiet forensiċi li saru fuq l-armi illi nstabu taħt il-baħar. Eżaminati wkoll l-isplussiv u d-detonaturi li ttellaw mill-addasa tal-AFM. Kien is-sit netnews.com.mt li żvela kif l-operazzjoni ta' tnejn filgħodu instabu armi semi-awtomatiċi, munizzjon u rifles tal-għamla AK-47. Kif jiġdu dawn il-filmati l-addasa elevaw l-armi fit-tfittxija li kienet ilha għaddejja mill-ġurnata tal-ħadd. Mhux magħruf eżatt kif waslet is-senjalazzjoni għand il-pulizija li kien hemm l-armi u l-munizzjon fil-baħar. L-AFM kienu qed joperaw fiż-żona bl-użu tal-Petrol Boat P-23 bl-addasa jersqu taħt l-irdumijiet bid-dingji tal-istess Petrol Boat sakemm eventwalment deru itellaw mill-baħar borża sewda illi kienet waterproof. L-investigaturi għaddejjin ukoll b'ħidma sabiex jistabilixxu eżatt meta din il-borża tpoġġiet f'qiegħ il-baħar u kemm kienet ilha f'din iż-żona fil-limiti tal-baħrija.